It-tfassil tal-istrateġija tal-Partit Laburista l-Għawdex għas-sentejn li ġejjin dan fil-qofol tal-Kungress Reġjonali tal-Partit Laburista f'Għawdex bit-tema Għawdex Mutur Ekonomiku. Kungress miftuħ għal membri tal-Partit Laburista kif ukoll għal numru ta' qdiet mhux governattivi u korpi kostitwiti. Dwar dan tkellimna ma' chairperson tal-Kumitat Reġjonali għal Għawdex Clint Camilleri. Aħna verament nemnu li f'dawn l-aħħar 3 snin Għawdex ma baqax dik xi ħaġa bħal Mażra Malta iżda sar il-mutur ekonomiku tal-Gżejjer Maltin fl-aħħar mill-aħħar u għalhekk laqajna dal-Kungress b'din it-tema sabiex issa minn issa l-qoddim ukoll inkomplu nħejju l-istrateġija għal Għawdex sabiex bekk ukoll inkomplu naraw il-progress ġewwa l-Gżira Ewċija. Camilleri qal li f'dawn l-aħħar 3 snin Għawdex għamel progress li lanqas l-Ewċin stess ma ħolmu li jsir. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Ewċija Michael Grech li parteċipa fl-istess kungress saħaq dwar l-importanza dwar kif huwa importanti li dawn l-qdiet u entitajiet isemmaw leħinhom sabiex ikomplu joħolqu l-ġid f'din il-gżira. Il-fatt li inti għandek l-sena l-oħra l-GDP ta' Għawdex kiber iżjed mid-doppju ta' dak ta' Malta huwa sinjal ċar li l-ekonomija ta' Għawdex ġejja għall-aħjar. Fil-Kungress il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zamit Lewis innota kif matul l-ewwel kwart tas-sena żaru din il-gżira 140,000 turist li jirriżulta fit-tkabbir ta' 30% u 60% iżjed meta mqabbel mal-2012. Barra minn hekk fl-2015 żaru l-Gżira Ewċija l fuq minn miljun turist, jiġifieri 8% iżjed mill-2014. Zamit Lewis innota wkoll kif l-eko kontribuzzjoni mistennija tħalli 6 miljun euro fis-sena u sal-aħħar tal-2018 Għawdex għandu jibbenefika minn proġetti finanzjat minn dawn il-fondi. Minħatew il-Ministru Evarist Bartolo għalli Għawdex għandu bżonn żewġ metodi ta' konnettività ma' Malta, dik fiżika u dik teknoloġika fejn innota l-bżonn li Għawdex ikollu link ta' fiber optic internet sabiex jiġbed lejh iktar investituri. Semma wkoll it-tisħiħ fil-Kulleġġ tal-Arti u t-Teknoloġija f'Għawdex fejn tul dawn l-aħħar 3 snin inħolqu iżjed opportunitajiet għaż-żgħażagħ biex jistudjaw f'Għawdex.